Kollox jindika li s-segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali Alison Zarafa Civelli mhux qed tħoss il-polz tal-Kunsilli Lokali u taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Dan kif il-ġimgħa filgħodu meta mistoqsija minn Net News biex toħroġ b'soluzzjoni għall-kriżi tal-iskart hija naqset milli tagħmel dan għalkemm insistiet illi ma tifriżax. Apparti biex nifriżaw l-organik fil-friża, x'inhi s-soluzzjoni? Jiena ma nifriżax l-organiku tiegħi fil-friża li naħseb li 3 darbit fil-ġimgħa hija żieda qabel kellna żewġ ġabrit tal-borża organika s-sanna 3, però jekk qed tirreferi għal dak li qal is-CEO kien qed jagħti prattika li jemmen fiha jew li forsi jagħmilha u xtaq jaqsamha. Ma jien qed nistaqsik għal soluzzjoni għax ma tajtniex soluzzjoni. L-ewwel soluzzjoni tagħna kienet li minn darbtejn f'ġimgħa l-borża organika tinġabar għal 3 darbit fil-ġimgħa. Anke hawn Zarafa Civelli kienet skorretta għaliex mhux veru li l-frekwenza tal-ġbir tal-organik żdiedet. Dan għaliex fil-verità ilissa kważi 5 snin tinġabar 3 darbit fil-ġimgħa. U x'inhu il-każ, diversi kunsilli qed jappellaw lill-Gvern sabiex ikun proattiv b'numru ta' sindki kemm min-naħa tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll dawk tal-Labor qed juru d-diżapprovazzjoni tagħhom għan-nuqqas ta' immaniġjar min-naħa tal-Gvern ta' qabela. Numru kbir ta' familjiet jinsistu li huma ma jifilħux iżommu l-iskar tagħhom ġewwa kemm minħabba problema ta' spazju kif ukoll kawża tal-intejjen tremendi. Bis-soluzzjoni tal-Gvern tkun li ċ-ċittadin jixħet l-iskart organiku fil-friża. U filwaqt li Zarafa Civelli min-naħa tagħha insistiet illi l-Gvern qed jagħmel ħafna biex jipprova jsib tarf ta' din il-kriżi, mhux l-istess jista' jingħata l-Ministru Clayton Bartolo illi der imħasseb b'dak illi qed jara kuljum quddiem għajnejh. Jiena nifhem li daw il-Kunsilli Lokali u qegħdin naħdmu flimkien magħhom sabiex naraw illi insolvu dawn il-problemi illi hemm. Alison Zarafa Civelli min-naħa tagħha taċ tifhem illi l-frekwenza tal-ġbir tal-borża s-sowda se tkun qiegħda tonqos, b'riżultat li din se ġib sfida fost l-oħrajn għal min għandu trabi u allura min jar miħrieq b'mod regolari. Intant meta saqsejna lil Zarafa Civelli jekk hux sodisfatta bl-infurzar brabta ma' din il-kriżi tal-iskart hija ħarbet milli twieġeb. Pajjiżna jkompli igawdi permezz tan-nies tagħna stess li jifhmu għalfejn hu l-importanti li nisseparaw l-iskart tagħna. Sodisfatta bir-infurzar li hemm onorevoli. U l-borża s-sowda titnaqqas bis-saħħa tal-Maltin u Għawċin u iva għaliex m'għandniex aħna wkoll ngħixu f'ambjent aħjar. Għal aktar minn darba staqsejna lis-segretarju parlamentari sabiex tgħidilna aktar dwar x'ser jsir rigward l-infurzar b'appelli saħansitra mill-Kunsilli Lokali li qed iħossuhom abbandonati u turisti ħabtu wiċċhom maħmiġ u telq enormi. Madankollu wara li Zarafa Civelli saħqet li ma tridx toqgħod tbella l-multi lin-nies hija ħarbet milli twieġeb dwar kif se jkunu qed jinfurzaw il-liġi. Inti sodisfatta b'dak li hemm fit-toroq Maltin u Għawċin brabta mal-iskart? Mhux qed ngħidu. Hawnhekk mhux qed nistaqsik fuq żieda fil-multi, qed nistaqsik fuq rinfurzar. Għandek diversi nies qed joħorġu jipprotestaw ukoll fuq is-sitwazzjoni fit-toroq tagħhom. Francesco Catania, Net News.